Klimi bes mid-dekan tal-Fakultà tal-Liġi li quddiem l-azzjonijiet ta' dawk li qed isejħu lilhom infushom bħala s-soċjetà ċivili reġa' rrikorra l-kidba biex jispjega il-prinċipji bażiċi ta' soċjetà li tħaddan ir-rule of law. Il-professur Kevin Aquilina indirizza b'mod ċar it-talba biex jirreżenjaw il-Kummissarju tal-Pulizija u l-Avukat Ġenerali. Fisser kif dik li qed issejjaħ lilha nnifisha bħala soċjetà ċivili qed tippretendi li dawn jitilqu għax jgħidu hekk huma. Għal dawn iż-żewġ persuni m'hemmx rule of law, jiktab il-professur Aquilina li jinnota kif hemm min qed jaġixxi b'mod qisu dawn it-tnejn m'għandhomx drittijiet. La darba l-Qorti tal-Poplu akkużathom u kkundannathom, il-Prim Ministru billi jinjora l-Kostituzzjoni, id-drittijiet fundamentali u l-liġijiet ta' Malta għandu jkeċċihom. Dak basikament li qed jitolbu dawk li qed jorganizzaw is-soċjetà ċivili, kompla jiktab il-professur Aquilina. Żied jinnota li dawk li qed jorganizzaw il-protesti ma sejħux għal xi inkjesta indipendenti biex tinvestiga l-allegazzjonijiet tagħhom. Biksur ta' dritt ta' smigħ xieraq diġà ddeċidew li huma ħatja għal Aquilina. Il-professur tal-liġi semma x'inhuma l-affarijiet li wieħed kellu jikkunsidra fi kwistjoni bħal din bħal kondotta tal-persuni involuti, il-lealtà tagħhom lejn l-Istat u jekk imxewx mal-liġi. Għall-organizzazzjonijiet tas-soċjetà ċivili m'hemmx liġi bħal din, żied Aquilina, li kompla jispjega kif ir-rule of law titlob aġira għal kollox differenti minn dik tas-soċjetà ċivili. Fuq kollox jagħmilha ċara li dak mitlub minn dawn il-persuni imur kontra r-rule of law. Fi kliemu, soċjetà li tirrispetta s-saltna ta' dritt, is-soċjetà ċivili għandha tipproponi ħwejjeġ li huma skont il-liġi. Intant, din is-suppost soċjetà ċivili hija mmexxija mill-Kunsillier tal-Partit Nazzjonalista Michael Briguglio u l-alleat ewlieni tiegħu huwa Manuel Delija, persuna prominenti oħra fil-Partit Nazzjonalista magħruf l-iktar ar-rabtiet ma' Ostingat fi żmien li seħħ l-iskandlu taż-żejt.